Ġurnata li fisret konfużjoni sħiħa l-ġenituri u l-istudenti min qabad u ma marx skola, min mar u kellu jirritorna lura d-dar wara ftit minuti u min sab il-bibien magħluqa. Bil-ġenituri infushom jistqarru ma' Net News li dan kollu huwa frott nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Gvern u l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Il-kwistjoni tal-iskejjel bdiet wara li l-MUT kixfet fatti kruċjali u dettalji li waslu mingħand l-esperti tas-saħħa fejn ingħad li l-awtoritajiet kienu wissew lill-Gvern biex il-bibien tal-iskejjel ma jiftħux wara l-vaganzi tal-miliet minħabba is-sitwazzjoni tal-pandemija. Iżda il-Gvern baqa' iwebbes rasu sal-aħħar bla li ma ikunu kostretti iżejħu strajk ta' jumejn illi jirnexxa. Ħajkun hemm jumej ta' strajk. Għalfej? Għax aħna morna ant il-Prim Ministru għadnejlu aħna namlu daw il-jumej online teaching bħalma fil-fatt għamilna anka fil-passat u dan jfisser li ovvjament ix-xogħol jibqa' għaddej għall-Prim Ministru dan ifisser li l-impjegati mhux se jitħallsu. La ovvjament l-impjegati mhux se jitħallsu mela din tfisser strike. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-Ministru tal-Edukazzjoni Ġustin Caruana insistiet li l-iskejjel jiftħu xorta filwaqt li chairperson tas-Super One Jason Micallef appella lill-għalliema biex jidħlu għax-xogħol u attakka lill-edukaturi billi qal li din tal-istrajk kienet mossa orkestrata intiża biex tfixkel. Apparti Micallef, oħt il-mara tal-Prim Ministru, is-Sindku Laburista ta' Bormla Alison Serafa Ċivelli li wkoll attakkat lill-għalliema fuq il-mezzi soċjali tal-imxew mad-direttivi tal-istrajk i insistiet li iż-żejjed kollu żejjed. Min-naħa tagħha il-Union tal-Edukaturi Professjonisti f'istqarrija qalet li għandha informazzjoni f'idejha li tikkonferma li 96.5% tal-edukaturi żammew mal-istrajk u ma daħlux għax-xogħol. Il-UP qalu li l-iskejjel kellhom sa massimu ta' 9 edukaturi li daħlu għax-xogħol. Dan filwaqt li kkonfermat li numru ta' skejjel oħrajn baqgħu bil-bibien magħluqa. Il-Gvern kellu jkollu plan B u sa frattant ma kienx hemm plan B. Mill-istqarrijiet kollha l-iżjed waħda lina urtatni kienet purament mill-Ministru tal-Edukazzjoni. Il-Ministru tal-Edukazzjoni irrimarkat għal diversi drabi l-lezzjonijiet online ma kinux ta' kwalità, illi ma kienx hemm inti ġifieri dawn huma it-teachers li marru l-iskola huma teachers dedikati, daqs li kieku qegħdin ngħidu l-oħrajn mhumiex dedikati. Huwa kliem illi jweġġa l-edukatur ġenwin illi verament qiegħed isegwi l-istrajk għax verament iħossu imbeżza li jidħol f'ċirkostanzi bħal dawn. Imma wkoll mhumiex diskors ta' Ministru illi l-portafol tagħha ngħata ftit tal-ġimgħat ilu u naraw aħna dan il-atteġġament. Reaġixxiet ukoll għal dawn l-aħħar żviluppi fl-iskejjel laqda studenteska SDM meta fl-istqarrija qalet li tifhem li l-edukaturi għandhom id-dritt legali u demokratiku li jistrajkjaw iżda saħqet li bħala organizzazzjoni studenteska tinsab diżappuntata ħafna li l-istudenti mhumiex qed jinżammu aġġornati dwar dak li qed jiġri. L-SDM talbet lill awtoritajiet biex isolvu din is-sitwazzjoni malajr kemm jista' jkun biex jimminimizzaw l-effett negattiv li dan qed ikollu fuq l-istudenti.